Għaddiet il-fuq minn ġimgħa u r-residenti ta' San Ġiljan u l-madwar għadhom qed jesperjenzaw konġestjoni kbira ta' traffiku. Dan hekk kif numru ta' toroq ewlenin jinsabu magħluqin minħabba li x-xogħlijiet tal-entitajiet tal-gvern għadhom għaddejjin. Numru ta' persuni li tkellmu ma' din il-Kamra tal-Aħbarijiet spjegaw kif ta' kuljum qed idumu tal-inqas siegħa imwaħħlin fi traffiku, dan kollu sabiex ikunu jistgħu joħorġu minn din il-lokalità. Oħrajn għalunna kif it-traffiku ġieli saħansitra jibda mill-inħawi ta' San Ġwan u stendi sa' swieqi. Persuna oħra rrakkuntat kif għamlet madwar sija f'car park tistenna biex toħroġ. Dawn is-sitwazzjonijiet qed ikompli jirrepetu ruhom jum wara l-ieħor. Ix-xogħlijiet li qed isiru f'numru ta' toroq fosthom fit-triq ċensu ta' Bone, triq il-Mensija, triq it-Torri, fl-inħawi tal-Balluta u fl-inħawi ta' Paċeville mistennija li jkunu konklużi sal-15 ta' Ġunju. Skont stqarrija li ħarġet mill-Kunsill Lokali ta' San Ġiljan intqal li x-xogħlijiet fl-inħawi tal-Balluta kellhom jibdew wara l-istaġun tas-sajf, iżda minħabba problemi tekniċi ix-xogħlijiet min-naħa tal-Gvern saru issa. Preżentament f'numru ta' toroq f'San Ġiljan kif ukoll f'Taslima qed isir xogħol ta' trenching hekk kif se jgħaddu cables ġodda tal-elettriku, cables ta' madwar 13 kilometru. Dawn ix-xogħlijiet qed isiru wara li s-sajf li għadda u anke ta' qabel pajjiżna esperjenza tuħ tad-dawl għal sigħat sħaħ f'temperaturi mill-aktar għoljin tant li numru ta' lokalitajiet spiċċaw bil-generators. Sindki li tkellmu magħna għalunna li qed jappellaw lill-entitajiet kollha voluti sabiex joħorġu avviżi regolari b'informazzjoni dwar ix-xogħlijiet u sabiex iżommu lis-sewwieqa u r-residenti informati fuq is-sitwazzjoni biex il-problema tat traffiku tiġi indirizzata aħjar.